Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Renault Malta, Majoka Spaz, Aromi Divini, Burger King, Valletta Glass, Kimbo, distributed by Fasils Beverage Imports Company, Positive Parenting Malta. Make sure you're connected, the writing's on the wall, but if your mind's neglected, Welcome to Burger King. Ullu fuq kellimni mija għandi lil-Marvik. Marvik. Sena naħseb sena twila kienet, naħseb l-aħħar 6 xhur kienu. Jien kelli din is-sena iddeċidejt xi sena ilu li nieqaf mix-xogħol, nieqaf minn 9 to 5 għax stajt nieħu break. U immur nagħmel xi ħaġa li tippuxxa l-limits tiegħi. Qatt ma kelli idea li ħajġri dan kellu. Inti dal-aħħar kellek hekk, u mbagħad hekk, kellek. U mhux qed nirreferi biss għal dak li aħna bħala telespettaturi rajna fuq television, qed nitkellem ukoll anke fil-ħajja personali tiegħek li 99% kellha impatt kbir fuq l-emozzjoni tiegħek u kif inti kont qed tirreġixxi. Nafu li f'Big Brother, issa nitkellmu fuq Big Brother iktar tard, il-qatt lin-nies b'ċertu mod pożittiv ħafna, għax f'dawk is-satej li għamilt jiena bil-qiegħda miegħek. Inkollu ġejjin in-nies biex jieħdu r-ritratt miegħek. Però mbagħad wara Big Brother kont f'Dine with me, Come Dine with Me. U hemmhekk Il-bot kien negattiv. Irċivejt kritika negattiva ħafna. Ġifieri you couldn't get it right, kważi, anke meta tlab skuża, jiżu n-nies jgħidulek basta, issa titlab skuża. Mela inti Come Dine with Me, ir-rekord jgħidu f'Settembru. Settembru. Għax ħafna nies qalu wkoll. Dak biddel il-karattru għal Big Brother. Kellimni il-podcast. Il-proċess jibda minn qabel. Jibda minn April meta ummi ġiet diagnosed bil-kanser. Diċembru naħseb spiċajt naħdem 2024 kienet is-sena fejn jiena kelli pjanijiet li nifoka fuq affarijiet li forsi kien nagħmel qabel, meta kien żgħir kien ħafna involut fil-polk, l-Aurora, kien ħafna involut fil-ħajja tal-polk. Tal-medja, mhux hekk. Kien qatt m'hemmx media. M'hemmx social media, kien nagħmlu teatru. U bat kien tagħmel sipo ta' show meta kelli 20, parti minn Xarabank, esperiment ta' Xarabank, ġifieri kien l-esperjenza tiegħi. U peress li mbagħad ikellek il-karriera, oġġettivi differenti, mbagħad iddeċidejt li ħanieħu sena biex midlife crisis forsi ma nafx. Meta naħseb hekk naħseb tkun post fighting fejn tgħid iwa issa nista' nagħmilha. U għamilta imma very soon into it, dis-sena meta bdejt nagħmel il-pjanijiet biex forsi nsiefer tip ta' safar li jkun meta tmur self-discovery, ġifieri tmur kelli f'moħħi li mmur l-Asja jew x'imkien fejn in-natura tkun in one man-natura. Però dawk il-pjanijiet tħassru malajr għax ommi ġiet diagnosed bil-kanser it-tieni darba. Xkun ħansa si kienet ġa kellha kanser. Kanser fit-2020 kien breast cancer fil-bidu u meta ġiet id-diagnosis ovvjament il-pjanijiet bidlu. U minn hemm bdejna it-treq ta' emozjonalment, però it-treq li bija
kiet sa twassal għal don kellu għaliex sakemm kien peress li kient allura ma kellix day job, jien ifukajt li narġa' mur Għawdex u nkun 3 darbit fil-ġimgħa mummuj jew 4 darbit fil-ġimgħa aħna qegħdi ħafna ħuti kulħadd tagħmel il-parti tiegħu ma ħax sibha jien biss. Imma ovvjament aħna kellna l-ummi u l-missieri. Missieri kellu 30% function tal-pulmon, ġifieri kien jgħix fis-sidda, ġifieri kellna ħafna kien hemm ħafna għaddej u propju l-applications tiegħi għal da żewġ programmi kienu jisu distraction, jew kienu taħrab mir-realtà li kont taffaċċa dak iż-żmien. You lighten up the situation. Mxek. U applikajt għal Come Dine With Me u Big Brother fl-istess żmien, jekk miser Spall, waħda through online application, nasab l-oħra kienet rajna l-programmi kien qed nara l-programm mummu u qed Lara ħammur u meta il-fejn trid tmur hekk tgħidli. Imma mbagħad f'Settembru bdejna niffilmjaw Come Dine With Me. U dik il-ħin jien Come Dine With Me iddeċidejt li din kien tkun l-esperjenza, ma kienx naf li kien għadu ġej Big Brother, ġifieri kien Come Dine With Me biss. Come Dine With Me u jiena qed mela sewwa tiggooglja x'inhu Come Dine With Me u qed tara jisu l-iktar personaġġ li iġġejb attenzjoni fuqu għax inti fil-polk jew fil-role, trid il-main role. Il-main role jekk qed tagħmel meta kien għamil Joseph and the Amazing, ħodt gost ħafna kien Joseph, jiġifieri dik id-deċiżjoni għamil. L-iktar bniedem li ħajġibla meta inkun dan il-villain. U iddeċidejt li ħadd ma qalli ġifieri ma kien hemmx xi il-production tgħid li kien tkun il-villain u deċidejt li nilbes dal karattru u nagħmel l-unfiltered, l-affarijiet li mhux suppostejt, without knowing il-final edit rajtu meta ġeqerd il-programm. U dik kien l-esperjenza pjuttost qed imma għalija kienet game kienet. Jiġifieri dik il-ġimgħa jew kemm iddumu tiffilmjaw. Meta speċjal filming. Inti kont okay bli għattu hekk għax għalik kienet isa. Bdiet high energy, ġifieri il-villain l-ewwel ġurnata, tieni ġurnata kien high. Sal-aħħar tal-ġimgħa bdejt nejja f'dak ir-għax kien ġimgħa intensa li kien nifilmjaw minn filgħodu sa filgħaxija, ġifieri anki il-performance tiegħi hemmhekk bdiet tgħejja partikolarment l-aħħar tal-ġimgħa kien għajjien, però xorta kien kritiku, ġifieri xorta kien kritiku fuq l-ikel għax jiena ħadd ma qalli don mhux programm li tikkritika l-ikel, ħadd ma kien qalli li don u programm ta' personalità personali, reality television, imma hemm il-konċett kellu trittura reality television, ġifieri dak one take, you can't go back and say, even anki jekk inti taħseb li qed xi ħaġa forsi ma nix ngħidha. U dak li rajtu kien raw version ta' min jien, parti minn jien. Ara, ħanajdlek, jiena ma rajtux il-programm, però jiena rajt il-biċċiet li tellaw tajjeb, speċjalment il-biċċiet meta għadt il-kelma oħxon, il-biċċa meta bdejt tajt għaw ignoranza fil-Maltin. Għaw ignoranza fil-Maltin fejn l-obeżità. Ovvjament, maċċej li ma nafux, għax nafu li aħna bħala obesity rate edin il-fuq ħafna. Pero jien meta kontet narak, il-delivery seta tkun aħjar, ovvjament. Irritanti. Pero jien rajt, Marvik, li forsi issa li ħatitkellem fuqha. Rajt ħafna rabja fik, li forsi dak li kun ma jaraħiex. Imma rajt a pinch of quasi aggressiveness ġo fik, jisek trid tinstema. Li jina l-tqajt miegħek ġimagħtejn ilu, meta da kollu ġimagħtejn qabel ma ħareġ Come Dine With Me, jiġifieri jiena poġġejt u tkellimt miegħek. U konna f'ċertu affarijiet anki fuq it-trobbija tiegħek u l-affarijiet li għaddejt minnhom inti meta kont żgħir li nixtieq li nitkellmu iktar quddiem kif trabbejt int u kif trabbejt jien, mhux jiġifieri trabbejt il-familja rabbuk l-environment
Soċjetà. Li għaddejt minnu int, ma għaddejtx minnu jien. U inti rajt jisek trid tisplodi, jisek trid tagħmel ħoss. Min fejn ġiet? Jien, ovvjament għandi 45 sena, 46. U hemm ħafna partijiet f'ħajtej fejn sofrojt l-indifferenza, sofrojt li inti ma jarok ħadd, sofrojt li inti tkun emarġinat. Inti kont wieħed minn 7. To start with, jien wieħed minn 7. Wieħed minn 7. Jiena wieħed minn 7. U meta kellik 7 ħutok, irrelevanti ta' kemm il-ġenituri tiegħek li huma omoni u kellu għandhom il-proċess tagħhom iridu jagħmlu l-aħjar għalejk, imma il-fattu li kellix jiġi maqsum bejn 7 l-attenzjoni. Illa mhix differenti l-attenzjoni li hu t-tifel tiegħi? L-attenzjoni li tuħu int? Ekku. Apparti minn hekk, l-iskola. Batejt. Ovvjament, dawk huma kellha feriti li taħseb li għaddejt minnim u come out the other side, imma il-marka naħseb hemm tkun u l-effett taħem allura li meta kbirt u meta mort fuq television ħanuri din forsi il-fot li inżomru kif inżomru għax meta kelli 13 kient dak it-tifel pace żejjed li għax forsi ma rrid ikun ħabib tiegħu. Ħadd ma jaf inti kont qawwi meta kont żgħir? Ma ngħidx qawwi in terms tal-lum, imma kif ġifieri kint fin tifel. Kont fik. Ma nafx x'inhu l-istandard. Kellek relazzjoni sejtni li kint ħażina mal-ikel. Kelli relazzjoni ħażina mal-ikel, kelli relazzjoni ħażina mal-ikel u kient dak it-tifel li meta taroh ma jgħidlik xejn, dak it-tifel irid jistaħba, dak it-tifel li rrid ma kellux bib, ma kellejx bib. Dak it-tifel li minkejja kelli 7 ħutuj, anke ma' ħuti kien l-odd one out, naħseb, ma kellix il-hobbies ta' ħuti, jiena ħuti missieri sportiv u ħuti killa sportivi. Ġifieri jien l-unika wieħed li ma kienx nipprattika l-sports, jiena aktar tort, u mbagħad isu sibt ruħej meta bdejt immur il-polk, dik il-mek sibt ruħej. Ovvjament, ħafna iktar tort. Niċċaraw li inti għaddejt minn din il-biċċa xogħol meta kont żgħir għax inti kont tħossok dejjem differenti. Assolutament li ħissni dejjem li ħassejt differenti u għadni xi kultant inħissni dak il-mindset minkejja li l-lum aċċettat għaddejt mill-imħabba ta' reċente kważi, imma ara, jien il-lum ħanejlik xi ħaġa, jien il-lum da iktar familjuri, ħanejlik xi ħaġa ħanġibek fil-preżent. Jien il-lum kważi iktar familjuri ma' rejection, iktar niddilja tajjeb ma' meta in-nies qed jikbu fajt sena fuqi, millej iktar fixklitnej u kint surprise meta n-nies ħabbewni ma liħx minn Big Brother. Taf kemm kbira di li għadek kifat. Taf kemm kbira di li inti tant drajt f'ħajtek it-tmaqdir u rejection li dik hija taf x'inhi dik tant hija pattern li xi kultant nagħmlu l-affarijiet biex jerġa' jiġi l-istess ħaġa x'hemmhekk inti tħossok home ridikola kemm tinstema' imma aħna hekk nagħmlu sfortunatament. Però rrid nitgħallem inkun aħjar ta' ma rridx li naċċetta li that's fine. Rrid nitgħallem inkun aħjar, rrid naċċetta li dik hija il-problema tiegħi mhux dak li jeżisti, dak li ħanoħloq. It's not okay li nħissni iktar at home meta kelli din l-austerity. Il-feedback, mhux hekk. Però ekku, ma nerġa' nieħdu klura ftejt ħalli tifhem. Ġifieri jien ta' 13 meta ġismi kibda jinbidel u ma tkunx tafx qed tiġri fil-verità l-adolescenza, jiena kien naħseb li aħjar ma nkunx ma ngħix. Dik il-feelings għaddejt minnim. Tbidlu, ovvjament, kuntent li
ma kellix laqas il-gazz li nagħmel xejn fuq, għataġ firiex, tant ma kellix self-esteem, ma kellix il-gazz. Pero qegħdin ngħidu li inti kellek ħafna self-hate? Assolutament. Jina fl-minix wahdej f'dawn il-feelings, jina tal-limt, jina meta kint nallim it-tfal b'diffikultajiet, meta kint teacher, rajt fijem dak li jinkelli u minnem kien ġej il-ħedġa li namillok il-xol. Rajt fijem dawk l-istess problemi u kint niprofa ngħidilhom it will be okay, because it will be okay. Ġifieri, però f'dak li huma emotions, f'dak li huma emotional maturity, u treq li għadni nitallim, għadni nikber, għadni għed nittakil juwa. Ġifiri, u minn meta, ġifiri, il-timeline tal-aħħar sena kien sinifikattiv ħafna għalija. Ġifiri, inti tqejs li mela ġara come dine with me, ġara li ġara, għamilt li kelli namil, li kelli ġofija, u bat, mit missieri, biex ndiktajma dok September, f'6 Oktober mit missieri. Ovvjament, minn hemmhekk beda proċess ta' ir-relazzjoni ma' missierek. Semmejt li huwa sportiv. Eżatt. Jiena dejjem kien inħissni ħajti killa. Missier kien bniedem li kien karizmatiku ħafna, kien bniedem li jew empatiku ħafna, qed ħafna nies, però mbagħad kellu ħafna difettej. Ġifieri kellu difettej li lilu fixkluh forsi ma kienx jesprimi ruħu, ma kienx ipoġġi lilu nifsu vulnerable, u mbagħad kellu outlets ta' affarijiet li kienu distruttivi. Ma biex nkun fair ma' kulħadd u ma rridx nidħol fil-kwistjoni ta' missieri minn kien, però li dik affettwantni. U sfortunatament dik ir-relazzjoni ma' missieri baqgħet sal-aħħar. Ġifieri jien dejjem kien inħissni li jiena ma kienx, missieri ma kienx proud bija. Ir-relazzjoni mommi kienet u għada ħafna differenti. Kważi kien hemm overcompensation minn naħat ummi. Meta Għax bħala om. Però naf li missieri per eżempju mbagħad kellu aħna saba'. Ġifieri kien hemm min iħissu hekk fir-rigward ummi u nħissu hekk fir-rigward ta' missieri. Għax dik ir-realtà li Ommi, il-kulħadd ħib mit-tfal tagħha u l-ġenituri jħibbu l-kulħadd jekk ikunu f'dak l-ambjent f'dak l-ambjent healthy li jħibbu l-kulħadd. Ġifieri però mbagħad għandhom affinità ma' tfal differenti, sempliċement kwistjoni ta' karattru, kwistjoni ta' huma minn huma tfal. Ġifieri jien nemmen li jien again kien tinħissni li missier forsi qatt ma kien proud bija għax l-accomplishments tiegħi kienu mux dak li jew għażel għal ħajtu, jiena fil-futbol qatt ma kien tajjob u missieri kien il-futbol ħajtu. Allura inti ħassejt li forsi ddiżappuntajtu li qatt ma kont tajjeb fil-futbol pereżempju? Dak feeling li jikber miegħek u anki jekk u jrid ħafna maturità u diskussjoni biex jiġi żviluppat u missieri kien ta' ftit kliem sfortunatament. Ġifieri qatt ma poġġejtu kellimtu? Ma dak ħajmewt fil-aħħar ġimgħa. Sorry. Speċjat low. Okay. It's okay. Għatlu li kien dispjaċini? Li tajja? Għalli tsob. Focus. Oh. Sorry. Ridi bikkejtax. Memx klimu. Last Big Brother metta din. Għax
Għax ma kienx les naħseb. Ħatta. Imma, anyway, alright. Nistaw nġaw. Il-mewt hija naturali għal kulħadd. Però mbagħad minn hemm ishom bdejt naħdem ħafna iktar fuq innifsi. Bidla. U meta nħares lejja ngħid istra kellix ġej aligned u jiena nemmen ħafna ta' fid-destejn u f'dok li għandu jiġri. U ma qumx l-għada li miet u għet ara l-affarijiet ħajnbidlu. Laqas nof murċi therapy, murċi żewġ sessions ta' therapy biex nifhem x'kien qed jiġri. Ummi kiet għadha għaddejja minn dak li kiet għaddej, ġifieri kien hemm dik il-kwistjoni l-oħra wkoll. U sa Diċembru ummi kiet għamilt il-chemotherapy u mbagħad għajtu li għal Big Brother kien qed tagħmel il-proċess sa għajtu li fit-tieni ġimgħa ta' Jannar jien li kien tħammur Big Brother, ġifieri kien hemm 10 days minn xi ngħidu li sa xi mort. Biss? Assolutament. Ġifieri ftit żmien biex tipprepara u jiena ara kemm kelli affarijiet għaddejjin. Prepara mentalment? Ma ba kwistjoni forsi ma qallu lejx għax ma tista' tgħid il-ħadd u jien kieku qallu li fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru kien ngħidilhom le għax ummi kien għadha ma kellix il-go ahead imma fl-ewwel ġimgħa ta' Diċembru qallu li tista' ummi qalt li ummi għamilet l-aħħar session u mbagħad kemm ġew ir-riżultati u mbagħad jiġi l-miliet u fukana fuq il-miliet imma sa ġifieri it-tieni ġimgħa ta' Jannar qallu li kien hemm konkurrenti oħra li qalu li qabel però ma nafx xara. Anyway, ġifieri ara kemm ġraw l-affarijiet iżim ġew online ħaġa li ġrat ħaġa kbira oħra. Like is-sena tiegħi ma kienx biżejjed drammatika fit-23 December mitit li l-kelba. Mxan nerġa' nibki. Fil-fatt f'Come Dine With Me l-iktar moment emozjonali u rejoli kien meta uraw il-filmot tiegħi mal-kelba u dak kien like in-nies qed ma nafx qed jgħidu u jiena għalija kien qed nibkej nora Come Dine With Me u nora lili mal-kelba. Il-kelba kienet ifhem kellha 8 snin u kienet jien li m'għandix tfal. Baby, U naħseb kull min m'għandux tfal jgħix din il-realtà fejn il-klieb jiġu qishom substitute għal dak il-paternal instinct. U sejna mhux ħadd li qatt rid titfal jew qatt sibt li rid titfal u I was hung up għax dejjem aċċettajt li le hemm ħafna affarijiet nista' nagħmel bħajti la m'għandix tfal. Imma meta kelli l-kelba din il-protection u din il-ħisni din kien ċaċ li tiddependi fuqi, jiena rrid nipproteġiha, jiena kien ġieli kien noħroġ ngħid illallu kemm il-ħisni qilti għax tħallija ġurnata waħedha. Ġifieri illum narafhom dawk il-feelings ta' dak kien l-istint pattern tiegħi li rrid nissodisfa u ssodisfajtu permezz ta' Nina. Ġifieri jien il-kelba ma limitit lej. It was another blow ġifieri ta' emotions reġgħet ġibit dura it-talla jien għamilt miliet nibkej. Ġifieri il-familja tiegħi jenuni ta' dak in-nhar ġifieri provajna nkunu ferħanin u qed nitkellmu fuqha. Ġifieri dak kien il-miliet li għadda tiegħi. Kien sabaħ ta' ġifieri. Imma żewġ telfit enormi. Il-mama kienet kif kienet, m'hemmx garanziji. U kif diġà tkellimna daw mhux affarijiet tissa, inti kellek ħafna affarijiet. Aħna għandna tendenza li nitfnu. Mbagħad taf kif ikollok dak il-friskun meta tagħmlu hekk mbagħad tiftu jisplodi kollox. U interessanti għalija li mbagħad ħadd Big Brother Helma Holiday. U ġraw dawk l-affarijiet kollha li ġraw bil-karattru tiegħi killu fuq Big Brother live
24 hours fejn ma tistax taħrab minn int. U ġara li ġara. U jiena kien naħseb ħafna u waħda mill-raġunijiet tiegħi li spiċċat kif spiċċat Big Brother u li ġejt ikkun smart minn dawk il-ħsibijiet ta' x'qed jiġri. Ġraw ħafna affarijiet malwajr. Ġraw dawk l-avvenimenti killa f'ħajtej sa dok il-punt u mbagħad Big Brother u għamilt bla dubju din kienet l-iktar sena drammatika ta' ħajtej. M'għandix hands down. Imma jien x'nistanniħu minn dan? Jien għamilt kellix sew? Le, għamilt ħafna żbalji. U jien bniedem li nagħmel ħafna żbalji nafitx xi kultant ħafna spontaneo, ħafna nagħmel affarijiet mingħajr ma naħsib sew fuq il-konsegwenzi, ngħid ħafna affarijiet għax jien parola faċili, allura xi kultant inkun qed nitkellem moħħi qed jirraġuna u qed ngħidu. M'hemmx filter. Dak jew il-mod ta' kif moħħi hu wired imma. Hemm min jgħid hemm int għandek 45 sena. Mhux suppost tallimt imdal l-affarijiet. Mhux suppost tofhom dal-affarijiet, mhux suppost dal-affarijiet ma tgħidimx. Iwa, għandim raġun. Ma l-esperjenzi tiegħek mhux l-esperjenzi tagħhom. Jiena minix edawek biex niġġudika Iżda therapy session biex naqbes għalik. Le anzi. Jiena nara l-affarijiet. Jiena nħoss li kull persuna law ħażin u law tajjeb. Jiena naħseb li kull persuna għandu l-ħażin u għandu t-tajjeb. Issa xi kultant niżvijaw u naqgħu fil-ħażin. Però għax taqa' fil-ħażin jiena ma nħobbx niġġudika persuna fuq komment jew fuq xi ħaġa li jagħmel. Jiena dejjem nħobb nagħti dak iċ-ċans għax dejjem ngħid għalfejn dik il-persuna għamlet hekk. Għalfejn qalet hekk. Għax jiena bdejt naqrom il-kummenti u bdejt ngħid nara n-nies li bdew jgħidu dak battallem u nbidel għal Big Brother. Ma kif għadek kif irrakkontajt. Bejn September u bejn Jannar ara kemm ġraw affarijiet li xi kultant they ground us xi kultant huma tant huma trawmit kbar li ibidluk u fl-istess ħin iqajmu ħafna emozzjonijiet li inti kif tajt inti Big Brother kont hemmhekk 24 hours, jiġifieri m'hemmx fejn tistaħba. Nimmaġina li issa li rajt kont come dine with me. Naħseb kif tiġa tkellimna reazzjoni tiegħek lejk innifsek kienet wow. Disgusting actually. I was disgusted by what I saw. By that persona. How dik l-arroganza. Però nifhem x'inhi dik l-arroganza. Dik l-arroganza il-targa il-ħajt fejn jiena nkun superiority complex. Biex ħadd ma jmissek. Biex ħadd ma jmissni. Għax int kont tweġġa diġà. U tant kont tweġġa. Jien ma rridx nagħmilha tal-vittma għax jiena għaddejja vera kważi parti mid-difett wieħed mill-ikbar difetti li jiena tant niddeq nagħmilha tal-vittma għalhekk forsi nidher kif nidher għalhekk ninvesti biex inkun din il-persuna li tidher strong, forsi għalhekk. Għax ma rridx nagħmilha tal-vittma, ma rridx inkun il-vittma, jiena dejjem dok li nagħmel u nsolvi l-problemi tiegħi u ħallini ħansolvi l-problemi tiegħi u fimt indipendenti, self-sufficient, ma rridx min jgħid li miskejn. Kemm interessanti għax waqt li qed titkellem hekk qed ngħid u għattanti stess li il-fatt li naf li inti tmur il-ġim u tħobb tkun attiv u naf, però naf
naħseb ukoll hemm dik il-vuċi ġo fik li inti ovvjament mur il-ġim jekk tidher b'ċertu mod. Tidher u tħossok sew taġbir. Tħossok sew, imma mbagħad hemm dik id-dera li inti tħossok ejja b'saħħtek, invincibbli li probabbli inti qed tipproteġi dak it-tifel preadolescenti li kiber fawdex fin-90s. Li kienu jajruk puf tal-iskola, vera? Jitfawluk il-ġabil meta tkun għaddej fit-treq. Li ħadd ma jtkun ħabib tiegħu. Mhux faċli tikber. Però mbagħad dejk ħa ma nkunx tqajjem fejk ukoll il-power jew il-will, il-volontà biex inti tirnexxi ukoll. Jiġifieri mhix ħaġa ħażina assolutament u meta nħares lejn is-suċċess sa ċertu punt li għamilt fil-karriera fil-negozju, mhix is-sinjur ta' xi nikellem isni fil-negozju isni xi gassu xejdu l dak iċ-ċisk jew xejdu. Imma jien naħseb in retrospect fi jiena ħadd il-pożittiv ta' ħaġa. Again, mhux għamlet tal-miskin, għal kill xi bilanċjot. Kieku jien forsi ġejt protett minn dik l-esperjenza kera, kint ngħix dejjem taħt il-protection, nibqa' dejjem għawdix, nibqa' dejjem madjol ommuj. Kont iżewweġ kieku? Stajt iżewweġ. Għax kont ħadd iżewweġ int. Kint. Dak kien il-ħsieb, dak kien il-pjan, jien kelli. Biex? Niffitja. Tiffittja. Daqshekk. Bħalma għamlu ħafna sħabej. Ħafna nies li kint naf, nies li mort tittiġ taħħim, knowing the situation, nies li kint il-best man taħħim. U l-mami waqfitek? Ekku. Iwa, nsejt dak il-part li kint għetlik. Iwa, jena kelli tfajla, kint nħibba, għadni ħabib maħa sal-lum, għanda kwalitajiet killa perfetti li jien kint naħseb, għadni naħseb li huma li jagħmlu mara eccellenti u kien dejjem nikkonsidra li ħan iżżewweġ, xtrajt il-post, ġiġa rrid nirnexxi allura xtrajt il-post very early on, ma li ħan ispoċċa nistudja ħan iżżewweġ, ħajja aħjar milli kint naħseb li kelli dak il-ħin. Xtaqt tkun normali. Eżatt. Imbagħad ommi qalt li mhux aħjar titerzaq li hekk, mhux aħjar ibni, mhux aħjar issifer naqra, mhux aħjar toħroġ naqra, mhux aħjar tura d-dinja kif inhi. Issa ommi fortunatament kellha l-ħuwa li hu gay. Allura imma gay mill li qatt ma ddiskutija, għax dak iż-żmien ma kienx titkellem, hekk jittof, naħseb kulħadd kien ma jitkellemix. U naħseb rot fija il-tendenzi, u rot fija il-konfużjoni, u rot fija u qalt li għax inti darba qalt li għax inti m'intix eżatt bħal ħutuk. Tlaħ ma tilabx futbol, ma tla xi trid jien kien nafx qed tgħid eżatt. Jiġifieri però jien ma kienx lest, ma naħsibx li forsi ew idejju li kif il-ġenituri għandhom jgħidullu għax ma kienx lest u ħadd ħafna bi kbira u bdejt ngħidilha li kienet l-aħħar grott ta' mara. Ġifieri niftakarni nuża dawk il-kliem. Mbagħad imma ftit xhur wara qed sankien qedtilha li kien gay u qed li tfajla li kien magħha u t-tfajla sapportjutni. Fortunatament ma kienx għamilt l-isbal li forsi żewġ jew kellek it-tfal għax kelli ma kienx żgħar ta' kelli xi 23 dak iż-żmien. Ġifieri relatively late, però l-ambjenti u once li qedtilha jiena tlift ħafna ħbieb, ħafna dak kellu li kien bnejt sa dik in-nar. Ġifieri ma bqgħodx imur l-Aurora, ma bqgħodx imur il-ħajja tiegħi tal-Polk, il-ħajja tiegħi. Però kien tagħmilt ħabib tiegħi
Davide, Davide. known as Davide ta' Londra, għax dok ġemmijaj fuq il-proċess. So Davide kien dik il-persuna li meta kelli depression tal-adolescenza, meta kien il-persuna li salvuni. Sempliciment biss b'ħbiberija. Ġifri, int kull ma trejt dok tifil ta' 13, kull ma jrejt, xaħat li salva. Storja ħalwa din ħandaħik naqra. Ġeja u għalli jinof li inti trid tkun ħabib tiegħi, something along those lines. Għallhom biex tkun ħabib tiegħi, trid tittawal xarek, dok iż-żmien kien moda xarna Nineties. Għalli trid tieqaf tilbis dawk il-ħwejjeġ. Għalli qgħidilhom ukoll tikilfus ħanixtru l-ħwejjeġ. L-uniformi kien għalbs l-uniformi kien il-lajsijum. Għalli l-ingravuta trid tniżilha saw, trid tiftaħ 3 buttuniet ta' fuq. Għalli trid insomma. To cut a long story short, dik is-simpatija u għamilti ġoġima dan transformation ġoġima. Ċitont kien red the transformation. Umbat għax jien u Davide kien naħbib, it-tnejn kienna gej, ma kienix nufu dak insbien, ma kienix mhux ħaġa li kienna nitkellmu fuqha, mhux ħaġa li bħallhom hawn l-awareness barra ta' x'inhu gej, kemm kelma pufta li kienu jgħajruna hekk, imma ma kien hemmx ħadd ma kien joff xi tfisser. Jiena kelli tziju, ġifieri kelli ftit iktar insight, però kien it-tziju kien Ma kienx jitkellem fuqha. Ma kienx jidher, ma kienx joħroġ, ġifieri u kienu dejjem jgħidu kien hemm waħda ma' ġembna u kien joqgħod jgħidli dik l-arusa tiegħi, kien hemm mara xebba Cecil li simha u kien joqgħod jgħidli dik l-arusa tiegħi. Ma kien naf li mhux vera l-arusa tiegħu, ġifieri anki f'dok l-istot ta' min kienna aħna dikinhar kienna nifhmu. U ma Davide kienna bdew dil-ħajja ġifieri li baddina tibda dating life, għana għallu konfidenza, u fil-verta, tont kient sib din il-konfidenza ġida li jien kelli tfajlit vera zbeħa, xie ma kienx bħal ġuventur straight. Li kienu forsi jistħu. Eżatt, ġvijek u kienem tfajla bħalik, ħelwa, whatever, nasibak kintint, għada minn dawk. Jien kint imur nkellama b'naturalezza u jien xfil nabbija, għax daw sħabej kienu jgħidu il-lallu kemm ħelwa dik. Mbagħad tiġej u jiblokkaw. Ġifieri hemmhekk tinduna retrospekt kemm kien. Qabel jien dal-affarijiet ma kellix awareness tagħhom, ma kienx ngħid jiena mhux qed neċtaru daw wara meta. Ma kienx ikollok dak is-sexual tension li kienu jkollhom il-boys l-oħra, allura kont iktar konfidenti. U bħala riżultat kien nabbit fajlit fi rasbeħ u dimt, ġifieri mbagħad kient animator ġo skola, ġifieri u it-tafint dat fajlit li jiġu mill-Litolja kienu jiġu dak iż-żmien jitgħamlu l-Ingliż. Illa mi. Insomma, nasib konversazzjoni għal wara d-disa. Jiena naf li inti meta dħalt Big Brother, inti mill-ewwel iddeċidejt li jekk terbaħ il-flus tagħtihom lill-karità. Kien sibt fuqha ftit qabel għaliex jiena l-esperjenza Big Brother qatt ma kienet fuq il-flus. Qatt ma kienet fuq il-flus. Kienet fuq ħafna affarijiet oħra kif qed ngħidlek imma barra l-flus. Però mbagħad hemm ġew ukoll bil-kundizzjonijiet li kellna iddeċidejt li jiena ma rridx niġi kundizzjonat minn dawk il-flus. L-ħaġa jiena il-Big Brother, se meta Big Brother ma jfissirx il-vuċi li kienet qed tagħmel Big Brother, ifisser il-ħsieb warah il-production, whoever. Big Brother huwa kunċett astrot, hu grupp ta' nies il-leba, whatever. Jien il-Big Brother ma kienx nafdoħ. Kelli din ma kienx totally mistrust. Parti għaliex kelli l-esperjenza ta' Come Dine With Me. U parti għaliex I was always looking. U palma ma kienx nafdoħ, forsi jew huma he, she, they down. Ma kienux forsi jafdaw li ma nofx ċara eżatt, ma kien hemm din relazzjoni throughout li eventually ma stojtx nisapporti aktar. Ġu kienet love-hate. Kien nis niprotett xi drobu, mbagħad ma ħissniex protett, mbagħad imma kienet. Xina rajt kummenti wkoll fejn qalu għalhekk tlaqt minn Big Brother għax kont taf li mhux ħaterbaħ int. So jiena ma rajtux. La ngħid li kien ħanerbaħ, għasnet mhux jien ma kienx naħseb li ħanerbaħ. Jien hemm ġew
qatt ma ħassejt nirrebbeħ u qatt ma kint imwerwer minn kif qed niġi interpretat, kint imwerwer minn forsi kint imwerwer li kelli reaction li kelli f'Come Dine With Me. Dik itbażżani minn Għalfejn kont qed tibża mir-reazzjoni tan-nies. X'taħseb li kont exposed myself. Ġo Big Brother. Kien qed niksir ir-regoli għaliex ma kienx nafda l-Big Brother, allura kint nikkuntesta fuq għaliex ma kienx nafda 100%. Għaxin kien tinħis, per eżempju, Big Brother, niftakar nħisnijak, per eżempju, kulħadd kien jorqod xi ftejt. Umbat jien somehow li lej kien it-tini punishment tagħha jew kulħadd qal xi affarijiet. U se nifhem li llum in hindsight fimt għaliex jien kien ċikultant ikallej iktar crashes, mux għax tok li għati ġiġawa, għax barra, kien b'saħħtej barra f'Big Brother, u għal Big Brother kien iktar kien għati kun fair billi jattakka l-minu b'saħħtu dik il-leba tijaw, meta Big Brother attakka forsi ħessejtni attakkot, parti mill-leba tal-lum għamet peace with it, m'għandix issues li attakkot iktar minn ħaddieħor, ġejt attakkot ta' ħaddieħor, kien hemm storyline li rrid sejr, kien hemm storyline. Li rrid? Storyline ta' Big Brother li rrid isejr, it was hemm ix-show. Ix-show trid tkun entertaining, trid iżomm min-nies. Ġifieri dik ir-realtà, in-natura tax-show. Hija logħba, the end of the day, I mean min kienet jgħid min qed jilgħab il-logħba, min qed jilgħab inti tidħol. Però mill-ewwel hekk li kienet leba u kien importanti għalija li kienet leba sa ħan fejn kien naħa tiegħi. Importanti li jiena nikkonvinċi li nifsi din leba minkejja għalin kemm qed kienet leba imma kien hemm ħafna affarijiet regoli għalija. Kien hemm ħafna emozzjonijiet. Jiena li ngħid li dil-leba Pussy Wizard nipperċepixxi li isma' I can pull out, this is a plug, I can jekk insir sitwazzjoni li m'iniex komdo dok li qed jiġrej rid dik l-option, rid dik il-karta. Allura mhux tal-li ma kienx leba, tal-li rrid nemmen li mhix leba. Li leba, sorry, rrid nemmen li leba. Fimt, ġifieri kien hemm dawk kollha. U jien kien l-ewwel wieħed li bdejt nitkellem fuq il-leba. Big Brother, jien kien l-ewwel wieħed li u hemmhekk in-nies kienu jgħidu lej mhux qed nilab, Karl niftakru li lej mhux qed nilab u nifhem għaliex qal li mhux qed jilab, imma għalija kien totalment differenti minn dak li kien tgħaddej minnu. U kien ħafna momenti kien inġennu pereżempju l-Karl bl-affarijiet li kien ma tistax tkellmu kif trejt għaliex hemm ħafna regoli li laqas kien naf x'inhu ma insomma kien hemm ħafna regoli. Ġifieri jien għandi dil history milli għaddejt riċentament li nof li qed nipproċessuha, kien hemm Jocelyn li għenitni immensament. Ġifieri Jocelyn jien ħarġet l-aħjar fiha b'dawk id-deep talks, b'dawk il-connection, kien hemm connection. Jocelyn għax kienet għaddiet minn similar kien minn esperjenza simili ta' Ribert ħarset lejha nnifisha u qalet u kiet riċentej. Imma jiena mek laqas ħesset li għandi niżviluppu għajk, għax kiet isa storyline ta' Jocelyn, u mbagħad lejn jekk nibda ngħidlek, ħajadu li qed nikkopja l-istorja ta' Jocelyn. Allura jiena din l-istorja laqas tkellemt ħafna fuq, tkellemt fuq il-proċess tiegħi, imma jien din l-istorja tal-proċess tiegħi li kien għadni għaddej. Għax Jocelyn kellha u dan li għadna li fimt li tħares deep within u tiġi s-sena li tħares u kien qed nagħmluh f'arena, ġifieri f'arena fejn kulħadd qed taħares lejna. U jifli kull komment, kull ħarsa. U b'mod ħafna ikbar mill-li qatt immaġinajna. Il-numri li raw Big Brother. Issa li għaddew. X'tajt l-iktar ħaġa li tajt tallimt? The power of forgiving yourself and li tħares lejn il-futur mhux lejn il-passat, il-qawwa li meta tkun onestu u tkun forsi open fuq dak li inta għaddejt minnu, tista' tgħin l-oħrajn. Jiena dak li kint qed nagħmel Big Brother
minn meta ħriġt, qed tisa' għandi dil-platform u ħan għamil fokus fuq l-affarijiet li jgħġbuni. Għamilt fokus fuq mental health ta' nies LGBTIQ, organizzazzjoni, intaċ maħħim, għadni naħdim maħħim, ħanubqa naħdim maħħim. Xaġa oħra ħabib tiegħi il-Gwatemala li qed jagħmel ħafna ġejt li hu l-vera xogħol ta' Kristu għalija. Jiena qasirt ngħid li jiena xi bniedem super reliġjuż, nemmen u nemmen xaġa ikbar minna u importanti għal bniedem li jemmen xaġa ikbar minnu għax iżommu grounded u sa jkun suġra, jekk ikun il-Buddha, jekk ikun Muhammad, ma tagħmilx differenza. Jew il-medium tiegħek. U għoli, ġifieri hekk nemmen li jekk int Buddha jew jekk inti Musulman, jekk inti tgħix your truth tkun il-regoli tar-reliġjon tiegħek, tgħix ħajja ħjar. Għalik nifsek. Jekk jiena jgħidu li it-tolb iltqajt ma' ċatu għalina ngħid 3 trożuri kuljum. Għalli ħadet ħaqbi qed le ma tħax bejn qed għax hekk dak l-eżerċizzju tiegħek biex inti tħissik aħjar dik ħatajnik fid-dinja. Irrelevanti. Paċi ġo fiku. Irrelevanti ta' xemm fid-dinja l-oħra. Imma hekk inti dak meditation. U għalhekk inħolqu. Forsi illum ma dimx daqshekk moda, ma nafx nemmen li qatt jerġgħu jiġu. Imma suġġett ieħor għal ġurnata oħra. Jiena kif għatlek iltqajt miegħek ġimagħtejn ilu u kif tajda bl-Ingliż, bil-Malti. Il-demeanor tijak, l-enerġija tijak, kif qed inħossok illum. Bl-Ingliż jgħidu you're very humbled by the situation. Li naħseb li meta inti milux lajt dawk il-kummenti kollha u inti in a way isek qabilt għax inti wkoll tammetti li forsi stajt inġib ruħi aħjar. La, mhux stajt ġibt ruħi ħażejn. Tista' tgħidha, it's okay. Nitkellmu kif innej, x'inha kienet. Ma nħalli lilek tajda. Però jiena dejjem taf kemm iħossa li bniedem don't crucify him għax għamel oġġett darba. Titfawx il-baħar għax dejjem jekk hemm il-kapaċità li tħares, titgħallem u tajt ma toġobniex dik il-verżjoni ta' innifsi. Jiena kont qed nagħmel hekk għax kont għaddej minn hekk li taraf u li mbagħad tipprova tara kif tagħmel biex tinbidel. Jiena naħseb li dik hija l-isbaħ ħaġa li tista' tiġri fil-ħajja ta' xi ħadd. Jiena nemmen li jew foċluj li nisbalja u żbaljajt ħafna. Imma immedjatament kull malli nisbalja nixtieq il-faċilità li I redeem myself. Irrid nieħu responsabilità tal-iżbalji dejjem, irrid nieħu responsabilità. Mhux li tgħid sorry, imma x'lest li tagħmel. Lest li taffaċċja kull bniedem li ġew face meta jien qed xi ħaġa iwa. Jiena rċevejt ħafna messaġġi li iktar nipprezza mhux il-messaġġi ta' prosit. Dak kważi fixkluni għax ngħid x'in l-expectation ta' dil-persuna. Ma meta xi ħadd jgħid lej int għażistni għax jiena din is-sitwazzjoni tiegħi f'ħajtej. Ngħidlu vera, għandek raġun. U minn hemm tajt skużani. Skużani bl-email. Bad tiftakar forsi li dal-persuni għandhom raġun 100% li jħissuhom kif jħissuhom. U għandhom l-esperjenza tagħhom li ġaltim jħissuhom hemm. U jien forsi għandi sa'tejn kuljum biex immur il-ġim, ma għaw persuna oħra li ma tistax mur il-ġim, għax tipprovdi xtiek l-tfal tagħha, m'għandix sa'tejn.
jew m'għandhomx il-flus. Jew m'għandhomx flus. Hemm ħafna. Muża qegħdin fuq livell, jiena qiegħed fuq livell fejn qabel kelli 12 minn nies jew 20 ħabejb u mbagħad 200 acquaintance f'ħajtej. U sa qed nisma' l-esperjenzi ta' grupp ħafna ikbar. Ġi dik il-platform u sa x'nagħmel jien biha minn hawn. Stalja jien forsi nisparixxi u jew niddeċidi jien li nisparixxi xarojn tliet xhur oħra. Għażla, kelli huwa għażla. Tista' tiddeċidi wkoll li terġa' tagħmel dak li għamilt f'Come Dine with Me, tista' tagħżel li tagħmel. Assolutament kelli xi għażla. Kollox huwa għażla. Kollox huwa għażla, kelli xi għażla. L-għażla li tħalli in-negattiv imexxejk hija għażla wkoll u li tiġi miġbewt kulħadd għandu spirtu tajjob u spirtu negattiv. Kull meta xi ħadd jagħmel żball żgħir jew kbir, jew dak l-ispirtu, nisa ma jisnaqsejs. Le. Jew dak l-ispirtu li jmexxejk. Sa forsi Tħelu. Nisa ma jisnaqsejs. Le, għax ma rridx isni qed niprisk, għax jiena l-iktar bniedem li nagħmel żbaljuj. U għamil żbaljuj nispera li vera qed nitgħallem minnhom għax dikej il-mistoqsija li nħares il-qudiem u ngħid għaliex. Però li ħadd minna u kelli istra jiena n-nies vera nimpattuhom b'xi mod. Isu minix xi ħadd li inkun fil-background u nista' noqgħod fil-background, dik forsi irrid naċċettuha wkoll u irrid naċċettuha biex nagħmel it-tajjeb biha. Issa tgħidla x'tibtidil forsi hekk, ma mhix ħanirreżistija iktar li l-fatt li jiena meta nkun fil-kamra għandi dik il-platform, għandi dik dik it-tip ta' attenzjoni li dik ħaġa tajba u irrid naċċettuha issa. U ma rridx ngħix fil-buża ta' dak it-tifel li jubża għax buża. Mbagħad tħallik fidlam mbagħad. Buża tnissel sentiment ħażin. Ġifieri onestament ninsob kuntent li ġraw l-affarijiet eżott kif ġraw li kelli l-esperjenza ta' Big Brother, ħrixt, sibt reazzjoni il-maġġoranza kbira pozittiva, ħafna pozittiva, biex nżum saqajja mal-ort ngħid pozittiva. Ma fejn ġbidon kull fejn mort, per eżempju, nies ma qalu li biddit il-mħajjitim, sempliċement għax kien inqomu mur il-ġim. U naf, najt jien mux vera mux għet jikdeb ġifiri, xim meta kod bil-qeda miħak ġifiri sa nis li saru jafu li konti għatemmek u telqu mid-dar biex jihdu ritrat miħak. Ġifiri. U iktar impactful meta tgħidlek xaħat jgħidlek jina inti biddilt l-ħajti. Ma tifimiex, ma nifmuwiex, ma tifimiex. L-investiment. Imma mbagħad wara kelli esperjenza fejn in-nies qed jgħidu li inti bniedem iktar kiesa, inti bniedem li inti manipulattiv, inti bniedem li lord tape ta' affarijiet, u dak l-affarijiet rrid noħodhom into consideration. Ġifieri, sabtuk u forsi di. Ħanejlek għal xiex, imbagħad dejt ngħid mela forsi bħalma kieta saġġarrota li jiena minnix għaddejs li ħafna nies l-iktar bniedem qalbu tajba li qatt iltqajt miegħu. Bħalma jiena minn dik il-persuna x'inrejolwi. Imma forsi laqqasjen dik il-persuna ħażina, ġifieri they cancel each other out biex ngħidlek hekk. Imma xortu huma emozzjonijiet ta' veru ta' dawk in-nies u ħafna nies hija projection ta' min huma wkoll. Inti meta xi ħadd tagħmel ħafna dol kumment esaġerat xi kultant dik jew projection ta' jew x'għandu ġewwa iktar minn int minn int. Inti okej, jien kint l-scapegoat tagħhom għax tajtu mal xiex. Forsi isamrunu għax fira kient arrogantu jew fira kient superf f'dawk il-komment li għaddejt fuq Come Dine with Me. Allora jiena mbagħad sir target rightfully so. Imma mbagħad il-livell jew min huma biex. Għanajdlek hemm mbagħad fej kif nafu aħna we are an island,
Tajjeb, għanna dik li ngħidula l-island mentality fejn kulħadd jaf il-kulħadd u xi kultant l-affarijiet jeskalaw, but just kemm jeskalaw u mbagħad jerġgħu jinżlu. U hemm timeline, ġifieri issa ifhem mbagħad issa ġejjin affarijiet oħra, ġejjin events kbar, ġejjin reality shows oħra, ġifieri din il-tension ta' bħalissa. Tintesa ftit. Calm down, għax kif jinsaw l-affarijiet u kiel. Allora, inti għandek l-uniku kontestant li kienu jaraw kull-jum għal 3 xhur, u mbagħad spiċċa f'show oħra li popolori. Ħadd ma kien jippjuna, dan fejn laqgħet tista' tippjanuhom jekk trid. Jiġifieri hemm ħafna, jiena ħares li bħala ħafna coincidences li ġraw fis-sena li ma fl-ħar mill-ħar, jiena ma nħix li... Issa MasterChef. Għajma, d-daħħaqni. Min joff, min kien sata għad basar, jien żgur li għad ma bsort li kaħaj kelli do trajectory. Il-mama kif issa? Emma tajba. Talijaj, il-situazzjoni taħħa għada hemm, ġifri, it-tip ta' kanser l-għanda mux kanser li jitfejja, u kanser li jiġi kontrollot, jekk jarġa jitfaċċa b'numri mux pozittivi, nerġgħu morru għal-kura. Ma din is-sitwazzjoni ta' ħafna nies, li anke dawk ġew bil-gżewz jgħidu li l-istorja tagħhom. Jien meta niltaqa' man-nies, onestament nisnej onorat li daw qed jaqsmu l-istorja tagħhom miegħi, u jien ma ngħijiex, jiġifieri jiena peress jiena extrovert, ma ngħijiex jekk in-nies ituni dik l-enerġija. Jekk tkun introvert, forsi hija iktar challenge. Jiġifieri dok min jien. X'sa nagħmel għadni ma nafx, onestament. Sa nagħmel minn hawn għadni ma nafx, jiddependi mid-destejn li ma jien hemm fid-destejn li jekk ikollu jiġri. Jiena għal grazzja t'Alla m'għandix bżonn xejn, għandi bżonn li nkun maħbub bħal kulħadd. Ġifieri fimt ngħid, ġifieri x'jiġri l-opportunitajiet jew m'għandix idea u laqas qed naħseb ħafna fihim, qed ngħid jqiegħtaw, illum qiegħtaw miegħek. Kelli x-xort li ngħid naqsam l-istorja tiegħi b'mod li forsi għadni ma qsamtix għax kelli l-ħin. Jien għamilt ħafna intervisti u biċċiet. Ma inti thankful li tajtni l-ħin biex u dik dib. U inti ta' persuna li inti. Ġifieri hemm ma' min tasal saw, hemm ma' min tasal iktar dib. Ħaġġib kelb ieħor. X'taħseb? Ma neskludijiex fil-futur. Imma ħajkun kelb, id-darba mux ħajkun kelb b'ħafna problemi li ħanġejb. Imma mux għal-issa, xbaz għandi ħafna, mux għal-issa. Ġifiri rrit naħseb aktar, u xorta għandi maħis li ħat jista' jirreplace għal-Nina. Ovvijament. Ġifiri għadni rrit naħseba, pero fil-futur. Żgur, mux forsi, ċerta. Grazzi. Li ġejtaw. U naħseb forsi għal-minet jarana l-enerġija li tinħoss jiena, jena jdu hekk. Illum naf li kont autentiku ħafna u nispera li daw il-ġimmat li għaddew minn fuqek jgħinuk biex tkompli tikber. Mux jgħinuni, enuni biex kompli tikber bħala persuna. Nisviluppa mijin, għat ma nispiċċaw, għat ma nispiċċaw. Nikbru u ħadd mew għarrimej. Għax kif għadna, dik il-persuna u kol hija Marvik li rajna, pero xi kultant tajt mela dik ħannaqqas ftit u ħannagħmel iktar mill-luq. Il-ħajja titgħallem, mawx isbaħ milli titgħallem fil-ħajja. Ġifieri nawguralek li
Inkluż l-aħjar persuna li rrid inkun. The best version of yourself. U xi kultant għandna bżonn mera fejn ngħidu ara dik il-verżjoni tiegħi ma tantx toġobni, dik forsi kienet ta' xi darba, ma dix issa. U nikbru, u nsiru. U jiena nitkellem hekk għax jiena fil-karriera tiegħi fuq televiżjoni fil-bidu qlajt ħafna. Ġifieri ilu ħafna. Kont naqla ħafna minħabba karattru wieħed li kont interpretajt kważi 20 sena wara, xorta xi kultant isemmu lin-nies u ngħid taf kif, jiġifieri naf xiġifieri meta tiġi tħossok attakkat li mhux bl-istess mod tiegħek imma ġarrabta, so ma titgħallem u m'hemmx isbaħ li titgħallem. Qabel ma titlaq antik naqra gifts. Ara, għandna fliexkun imbit, abjad, is-soltu jkun aħmar, bid-dinniħ. Mela, grazzi lill-Aromi Divini. Għandi kull fwiħa, grazzi lill-Taġbix Perfumery. Għandi u kol kafe Kimbo, grazzi lill-Farsons Beverage Imports Company. U last but not least għandi trattament grazzi lill-Majoka Spas. Tmur tirrilassa naqra. Xi messaġġi u hekk. Assolutament, idea tajba ħafna. Grazzi lilek. Marvin, good luck. Grazzi. Good luck. Jalla, dak li ħatamel minn issa l-qoddim huwa xi ħaġa li inissel fik il-passjoni li hekk li nara f'għajnejk għax jiena I see a lot of good. Taf kif f'għajnejk. Ġifieri jalla inissel il-passjoni u qas jien ma nafx ħatamel, ġifieri I look forward. Tajjeb, nkompli nifollow jak, tajjeb. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Herba Ellison għal xari, lil Gabi Vella għal makeup, il-Morgan għal ħwejjeġ u l-Uksona sas-sett. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Renault Malta, Majoka Spas, Aromi Divini, Burger King, Valletta Glass, Kimbo, distributed by Farsons Beverage Imports Company, Positive Parenting Malta.